Minna namlu bookmark f'paġna 306. Mbagħad it-talba tas-salmi noħduha minn paġna 118. Anzi 118 iva. 306 u 118. Bil-wifqa sa nigwidakom ftit. Allah ejja ehli hisni muhulej فيه التشهني Gloria للمسير وللبن وللإسبيرتو سانتو كيف كيم البدو السوداء هيام ويبقى دايم تدايم آمين هللويا page 306 306 306 بالويفا انت لي هلاتي الدوال تسمع كريستو داول تميم فيك يمن وفدي هنين طالبنيدم هاتي بيدن هاتالبتانا كيف تنوب في الدنيا دهال بديت الموت السلطان فوقنا إذا انت حصلت للمدنب وريد تنزل السلفانا متى انت مزمين توجبك millom xebba bla mit-tifsa tiġi fostna bniedem bħalna biex fejjaqtna mill-martana. Omu lej qudiem setetek fl-art u s-sema l-ħlejjaq kollha għandhom jinżlu għarkub tiegħhom u kulħadd jistqarrek b'sidu. Nitolbuk bil-qalbhom ħallef li ġej tagħmel ħaq mid-dinja tul ħajjitna żomna mbeda minn kull ħbib tal-għadu ħajjen. Ġieħu seb bħal dejjem Kristu sultan twajjeb jintrat lilek lill-Missieru lill-Ispiritu difensur u farraġ tagħna. Amen. Sammurru paġna 118 118. Għadu bil-qeda. Jien għamiltek dawla l-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħek satru fl-art tasal. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan. Biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Jinżel mill-muntanji jislim lill-poplu, tinżel mill-oljiet il-ġustizzja. U jħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu. Isalva l-fqajrin u jrażżan il-min jakishom. Ħajdum kemm iddum ix-xemx, kemm idum il-qamar minn żmien għal żmien. Jinżel bħal xita fuq ir-raba maħsud, bħal ħalba xita li ssaq l-art bilaġġ. Tħaddar fihim u l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Isaltan minn baħar sa baħar u mixmara satru fl-art. Quddiemu jitbaxxew l-edewwa tiegħu dawk li huma kontrih it-trab jilaqu. Islaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali. Islaten ta' Xeba u ta' Saba għotjiet ġibulu. Iqimuh is-slaten kollha, il-ġnus kollha
lilu jaqdu Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Flimkien jien għamiltek dawl għall-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħek satru fl-art tasal. Il-mulej jisalva l-fqajrin u jeħlishom mill-moħqrija. Din paġna 117. Għaxu jeħles lil-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejkel li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Jeħlishom mill-qer u mill-moħqrija, demmu mażis quddiem għajnejh. Ħajjejx is-sultan għal dejjem, jingħata lilu deb ta' xeba. Ħajjitolbu għalih dejjem u jberkuh il-jum kollu. Ikun kotran il-qamħ fuq l-art, jola sal-ċaċet tal-oljiet. Ikun il-frott tiegħu bħal Libanu, iħadru l-uċuħ bħal ħaxix tar-raba. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx. Bih jitbirku il-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha isejħulu ħini. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael li waħdu jagħmel ħwejjeġ tal-aġel. Imbirek għal dejjem l-isem imsebbaħ tiegħu, timtela l-art kollha bis-seb tiegħu. Amen, amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Flimkien il-mulej jisalva l-fqajrin u jeħlishom mill-moħqrija. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna. Niżuk ħajr mulej Alla li tista' kollox li jintu li kont tal-li ħadd il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Il-ġnus imtlew bil-korla, imma ġiet il-korla tiegħek u wasal iż-żmien li jsir ħaq mill-mejtin. U jingħata l-ħlas mistħoq lill-qaddejja tiegħek il-profeti. Lill-qaddisin u l-dawk li jibżgħu minn ismek, kemm iż-żgħar u kemm il-kbar. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Għax twaddab il-barra dak li jixli l-ħutna, li lejlu nar jixlihom quddiem Alla tagħna. Huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa ta' demm il-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw. U xejn ma użew ħajjithom, hekk li ħadu saħansitra l-mewt. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmru fihom. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna. Wara li naddaftu rwieħkom billi qattu għall-kelma tas-sewwa biex ikolkom tassew l-imħabba ta' l-aħwa. Ħobbu lil xulxin b'qalbkom kollha u b'qawwa kbira. Intom twelidtu mill-ġdid, mhux minn nisa li jitħassar, imma minn nisa li ma jitħassarx, bis-saħħa tal-kelma ta' Alla li jgħix u tibqa' għal dejjem. Dan iż-żmien ta' tħejjijek għall-miliet qegħdin f'dan iż-żmien tal-Avvent, nitolbu lill-mulej biex jurina bliema ħasejl tnaddafna, bliema ħajja ġeddidna fih. Hawnhekk San Pietru jgħidilna wara li ndaftu wirwieħkom billi qattu għall-kelma tas-sewwa ħobbu lil xulxejn b'qalbkom kollha u b'qawwa kbira. Mhux jiġifieri tħobb kif ġiġi, b'qawwa kbira, b'enerġija kbira, b'ħerqa kbira, biqlubija. L-imħabba eżis għandha diversi livelli kif tafu, kif jaf kull wieħed minna meta nirċievu l-imħabba tal-oħrajn. Allura meta niġu biex natuha, qegħdu naħdmu fuqna nfusna ħalli min-naħa tagħna nirċievu x'nirċievu, nirċievuha kif nirċievuha l-imħabba, minn naħa tagħna tkun qawwija ħerqana, qalbina, diżinteressata, pura. U din l-imħabba li aħna nuru lill-mulej, il-mulej jagħtina l-grazza li ngħixuha anke ma dawk ta' madwarna anke jekk mhux dejjem narawha. M'għandniex inħabblu rasna jekk aħniex ħanirċevu jew le. Il-mulej flok dejk jagħtina xi ħaġa oħra dejjem. Imma min-naħa tagħna din jistennija. Jistenna l-attenzjoni, jistenna imħabba maħduma bil-paċenzja, bil-faraġ, bil-ħniena. Poġġi lilek innifsek fuq sodda tal-marit ma tiflaħx.
dal-għodu minn dawn ix-xeni rajna. Fl-ITU ta' l-isptar Mater Dei fis-Swali. Nies iħarsu lejna bil-ħnina, għaliex jistennew il-faraġġ. Jistennew ħarsa ta' mħabba fuqhom, ħarsa ta' mħabba fuqhom. U aħna l-grazza tal-Alla nitħarku, għandna l-libertà, nistgħu mmorru fejn irridu, nitilgħu ir-rabat, induru, nerġgħu niġu hawn, nistgħu noqogħdu ġal-kamra fejn irridu. Dik mhix l-imħabba tal-Alla li ssuqna. X'ħan offrilek mulej, sa nagħtik, ta' tanti mħabba li tajtnej f'qalbi. X'ħan nagħtik lura? Sa noffrilek lura. It-gergejr tiegħi, it-tmaqdejr tiegħi fuq l-oħrajn, fuq is-sitwazzjoni ta' ħajti, fuq is-sitwazzjoni tal-familja tiegħi, sa nagħtik lura. Nagħtik li lejn nifsi bil-impenn u bil-ħeġġa li jinkun inħobbok u li inti tkabbar li wiżżejjin li din l-imħabba tiegħi b'faraġ, biħniena, b'modrija, b'solidarjetà mal-oħrajn. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja f'dan iż-żmien għażejs ta' tħejjija tal-Avvent. Bil-wifqa, paġna 121, 1-1. Il-mulej u bir-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollu maħdura iqedni. Xejn ma jonqosni. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej xabba lil dawk li huma bil-ġuħ tal-ġustizzja u mlihom b'kull ġid. Żommu l-marka temmek imma nrid il-kliem tal-Magnificat qiegħed paġina 12. Ruħ tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ fall-Salvatur tiegħi. Għaxu xetajne fuq iċ-ċokon tal-qaddija tiegħu, iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ lihi. Għax is-setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, għaddis u l-isem tiegħu. Firex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu u wera il-qawwa ta' drijow xerret lil dawk li huma imkabra f'qalbhom. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla jiċkejkni. Mela b'kull ġid lil minhu bil-ġuħu u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħasib Iżrael qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Bħalma wiegħed lil missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej xabba lil dawk li huma bil-ġuħ tal-ġustizzja u mlihom b'kull ġid. Qegħdin paġina 121, 1-1. Il-mulej u s-Salvatur tagħna jbierek lil poplu tiegħu b'kull barka spiritwali. Nerfgħu ħsibijietna leh b'radd il-ħaj u b'devozzjoni kbira nitolbuhu. Mulej jbierek lil poplu tiegħek. Mulej jbierek lil poplu tiegħek. Allani ħares lil Papa Franġisku, lill-Isqof tagħna Anton, żommhom qawwijin u sħaħ ġid tal-Knisja tiegħek. Mulej jbierek lil poplu tiegħek. Kun twajjeb mulej mal-Ażiża Artwelidna, biet minna kull xorta ta' deni u ħsara. Mulej jbierek lil poplu tiegħek. Iġbor lil-wliedek kollha madwar il-mejda tiegħek. Għamili ħafna minnhom jimxu warajk aktar mill-qrib, fis-safa fil-faqar u fl-obbedjenza. Mulej jbierek lil poplu tiegħek. Ħaruf ta' Alla, iqab max-xebbiet u li gżiritna li jkonsagrawlek il-verġinità tagħhom, għatihom li jimxu warajk kull fejn tmur. Mulej jbierek lil poplu tiegħek. Ijiet lil ħutna l-mejtin fil-mistrieħ u slim tiegħek għal dejjem. Saħħaħ l-għaqda tagħkom magħna
بالشركة ta' kull ġid spirituali. Mulej birek lil-poplu tijek. Fiskit ta' qalbna jewissa nresqu it-talbiet tagħna l xi persuni li nafu li għandhom bżonn it-talb tagħna, persuni mill-komunità tagħna li talbuna niftakru fihom f'dawn il-momenti eżis. Nitolbu wkoll għal sitwazzjoni ta' pajjiżna tal-pandemija u nitolbu l-mulej biex ifittex jagħti soluzzjoni medika lill-umanità. Nippreżentaw dawn it-talbiet fiskit ta' qalbna l-mulej. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sama hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrenna rinubitna bħalma nafru lil minuħati għalina daħniex fit-tiġrejb iżdeħlisna mid-deni. Mulej aħna naqdu dmirna billi nofrulek dat tifħir ta' flaxija nitolbu nina tiegħek biex qalbna ma tedaq taħseb fuq il-liġi tiegħek u nħarsuha ħalli jogħġbok tagħtina d-dawl u l-premju tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Imbirku il-mulej dal-misteru warku btejna ejjew mela naduraw u qudiem ir-riti ġodda surit qodma jispiċċaw. Bit-twemmin ġo qalbna nħossu dak li s-sensi le jaraw lil-missieri nroddu liben qalbna kollha kull tifhi lejhom madberik ta' qalbna imħabbitna l-fuq it-ti lill-ispirtu li ġej minnhom ħajru kol xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu u għala da sagrament tal-ħaġa ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbu li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, ikun imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbira Alla Marija Santisma. Birka l-imqazza makulata konċezzjoni ta' birek id-dog glorjus taħa fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġini Uom, birek San Ġusepp arus kastismu tagħha, birek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Faru l-mulej intom ġnus kollha, sebħu popoli kollha, għal-kbira jitbiku magħna u kelmet il-mulej id-duma għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu is-Satu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbihi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qalbi nifattur ta' dil-Knisja ħajjinu mejtejn, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard.
Stem عليك ماريا بالجراتيا مملية المليمة مباركة انت فوسط النساء مبارك الفروت الجفتيك جسوم أتيوم مولاي المستريح تدين يستريحوا وما فستم ريسا الليل مولاي يا بالويدة المستريح جاويد السماء